Min sptar navali li kura l-Baħrin, Villa Bigi fil-Kalkara l-lum titratta bċejx tal-arti silenzjużi li wieħed isir fil-kollezzjoni nazzjonali. Dawn il-laboratorju ta' restawru konservazzjoni ta' Heritage Malta fetħu l-bibien tagħhom għall-pubbliku l-ħadd biex jaraw mill-viġin l-importanza ta' dan ix-xogħol ta' restawru konservazzjoni. Dan apparti li wieħed se japprezza dawn l-artefatti prestiġjużi u jifhmu aħjar il-valur tagħhom b'hekk jibqgħu protetti u jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet futuri. F'waħda mill-laboratorju li żorna, iltqajna mar-restawratur David Buġeja li tkellem magħna fuq ix-xogħol ta' restawru li għaddej fuq il-kwadri u l-istatwi prezzjużi tal-Mużew tal-Arti. Hekk kif għaddej proċess ta' trasferiment tal-Mużew il-ġdid il-Muża. Ħadna l-opportunità li ovvjament waqt li kien magħluq il-Mużew li nintervjenu fuq l-artworks li għandna fil-pajjiż, dawn huma kollha kollezzjoni nazzjonali, jiġifieri prattikament kollha ġejjin mill-mużewijiet. U aħna kellna opportunità nintervjenu fuqhom u nagħmlu dak kollu li kienu neċessarju. Dis-sena għamilna ammont konsiderevoli fuq minn 100 kwadru ġifieri anke wkoll anke dal-laboratorju speċifika xi of diversi laboratorji dan huwa qed jiffoka fuq pitturi u statwi polikromi u wasalna fil-stadji finali. Ma jistax inqos it-trattament delikat fuq ċerti xogħlijiet. U kien hemm min kellhom interventi drastiċi ġifier fejn letteralment kellhom anke tiċrit, noqqas ta' żebba, verniċ skur ħafna, żebba li mhix oriġinali, fejn kellna l-opportunità neżaminawhom sew, għax dak importanti ġifier anke b'mod xjentifiku biex nifhmu aktar il-kwadru, l-oriġinalità tiegħu u ovvjament nagħmlu l-interventi li kollu kien hemm bżonn. F'laboratorju ieħor sibna lir-restawratriċi Lindsay Gallia taħdem fuq xogħlijiet tal-arti fuq il-karta. U għet nikonservaw, per eżempju, dan ta' xortino, għet nikonservaw fuq materjal acid free. Okay? U għet namlu l-affarijiet li ħajġu esposti fil-mużew il-ġdid. U xogħli toħra tagħmlu f'dan il-laboratorju, rajt xi inċiżjonijiet fost l-oħrajn? Eżatt, inċiżjonijiet, flatworks, drawings, ġifiri, tpinġijiet, kodba, u ġilda per eżempju u parċmina affarijiet bħal dawk u binding materials. Apparti dan is-servizz, il-laboratorju ta' restawru konservazzjoni f'Bigi jipprovdu wkoll servizzi ta' dijanjosi xjentifiċi lill-mużewijiet u siti ta' Heritage Malta.